nhar is-Sibt nistgħu kollha nagħmlu differenza. Għandna dmir nagħmlu differenza billi nivvutaw għal kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. Kien dan l-appell tal-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil waqt laqgħa tad-dialogu li saret fis-Siġġiewi il-ħamis filgħaxija. Simon Busuttil qal li l-ipokrezija huwa timbru li għandu Joseph Muscat u l-Gvern Laburista. Bil-wedi tal-kontabilità, it-trasparenza u l-meritokrazija li ma kienu xejn ħlif gidba. Dwar it-trasparenza Simon Busuttil ikkritika d-dikjarazzjoni tad-deputat mexxej Laburista Tony Abela li ddikjara li lest li jagħmel l-affarijiet bil-moħħbi. Jekk nagħmel l-affarijiet bil-moħħbi biex nagħmel lin-nies aktar sinjuri bil-moħħbi nagħmelhom. Dajt jgħid tal-Kafe Premier illi għamluhom sinjuri b'4.2 miljuni. Da jaf jistħi jew ma jafx. Ma jafx jistħi. Sfaċċati, ipokriti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma każi oħra li jikxfu l-ipokrezija tal-Gvern Laburista fosthom iż-żjarat bil-moħħbi fl-Azerbajġan u l-11 il-kuntratt li ġew żvelati mill-Oppożizzjoni u li bihom tqassmu artijiet pubbliċi bil-moħħbi lill-Electrogas u l-Enemalta fost l-oħrajn. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar l-allegati każi ta' xogħlijiet minn ħaddiema tal-Gvern fil-privat ġewwa Għawdex. Sirna nafu illi fajn silem isir xogħol imħallas mill-Ministeru ta' Għawdex fuq kamra proprjetà privata mibnija bla permess fix-Xatt l-Aħmar u bini ta' ħitan ta' sejjieħ madwara ta' kanvaser prim tal-Ministru Anton Refalo. Irid ikollok wiċċek vera tost biex tipprova takkuża l-ħaddieħor u ma tarax it-travu fajnejk. Irid ikollok wiċċek vera tost. Ħallu l-pulizija tagħmel l-investigazzjoni fuq il-passat, imma l-pulizija tittamel l-investigazzjoni wkoll fuq il-preżent. Jekk Joseph Muscat iridni nieħu azzjoni fuq Giovanna De Bono, kemm aktar imistu jieħu azzjoni fuq Anton Refalo illi huwa Ministru illum. Il-kap tal-Oppożizzjoni fakkar fl-Interconnector proġett dwar l-enerġija imwellet mill-Partit Nazzjonalista. Matul id-diskors tiegħu Simon Busuttil elenka d-differenza bejn kunsilli b'maġġoranza tal-Partit Nazzjonalista u kunsilli b'maġġoranza Laburista. Fost l-oħrajn u semma d-dejn li l-Kunsill Laburista f'Ħażebbuġ ħoloq, in-nuqqas ta' ħidma mill-Kunsill Laburista f'Ħalqormi u d-diżastru fil-Kunsill Laburista ta' San Pawl il-Baħar. Al kontlarju, ħidma b'risq ir-residenti f'lokalitajiet b'kunsilli b'maġġoranza nazzjonalista fosthom fis-Siġġiewi. Sar iċ-ċentru ċiviku hawnhekk fis-Siġġiewi illi qabel kien każin Laburista. Aħna nieħdu lura l-isbaħ bini u nagħmluh ċentru ċiviku għar-residenti ta' Siġġiewi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-Gvern Laburista ta' Joseph Muscat qiegħed inawwar il-fiduċja tal-poplu fil-politika u sostna li l-Partit Nazzjonalista għandu jagħmel id-differenza billi jaħdem b'impenn sabiex il-poplu jżid il-fiduċja fil-politika.